Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Din noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Tesi Bonnici. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa li fija llum il-Knisja qiegħda tagħmel is-solennità tal-ġisem u d-dem ta' Ġesu, dik li aħna nsejħula il-festa tal-Korpus. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurrawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħarruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa' it-talb tagħna. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, int f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek. Int li jintalla u tgħix wissaltan mal-Missier flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien Mosè niżżel jgħid lill-poplu kull ma qallu l-mulej u kull ma ordnalu. Il-poplu wieġeb bleħen wieħed u qal: kull ma qalilna l-mulej nagħmluh. Mosè kiteb il-kliem kollu tal-mulej u filgħodu qam bena artal taħt il-muntanja u waqqaf 12 il-plier għal 12 it-tribù ta' Iżrael. Imbagħad batt xi żgħażagħ minn ulied Iżrael biex joffru sagrifiċċji u joqtlu oġġiela bħala sagrifiċċji taslim lill-mulej. Mosè ħa nofs id-demm u qiegħdu fi pwieqi u xerret in-nofs l-ieħor fuq l-artal. Imbagħad ħa il-ktieb tal-patt u qara minnu hekk li seta' jisimgħu il-poplu. U huma qalu: kull ma qalilna l-mulej nagħmluh u nisimgħu minnu. Mosè imbagħad ħa id-demm u jroxxu fuq il-poplu qal: hawn hu id-demm tal-patt li l-mulej għamel magħkom skont dan il-kliem kollu. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Qassam responsorjali ngħidu flimkien: nolli il-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Flimkien: nolli il-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Xirrot lill-mulej għal ġid kollu li jagħmel miegħi. Nolli il-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Flimkien: nolli il-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Għażiża f'għajnejn il-mulej il-mewt tal-ħbieb tiegħu. Jien qaddejtiek bejn il-qaddejja tiegħek. Int ħallejtli l-irbit tiegħi. Flimkien: nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ. Lilek noffri sagrifiċċju ta' ratt il-ħajr u isem il-mulej insejjaħ. Intemm lill-mulej il-wedid tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu.
Flimkien nolli il-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejja. It-tieni qari mill-ittra lil-Lut. Ħuti, Kristu ġie bħala l-qassis il-kbir tal-ġid li diġà ġie u daħal minn tinda aqwa u aktar perfetta li mhijiex maħduma bidejn il-bnedmin, jiġifieri mhijiex ħolqien ta' din l-art, u daħal darba l dejjem fis-santwarju mhux bis-saħħa tad-demm tal-mos u tal-oġġiela, imma bis-saħħa ta' demmu stess u hekk kiseb fidwa għal dejjem. Jekk id-demm tal-mos u tal-gidien u l-irmiet tal-oġġiela imraxxax fuq dawk li huma mniġsa jista' jqaddishom billi jagħtihom l-indafa tal-ġisem. Kemm aktar id-demm ta' Kristu li bl-Ispirtu ta' dejjem offra lilu nnifsu vittma safja lill-Alla. Jista' jnaddaf il-kuxjenza tagħkom mill-emil mejjed biex taqbdu lill-Alla il-ħaj. U għalhekk hu medjatur ta' patt ġdid, testament ġdid, biex wara li seħħet il-mewt għal fidwa tal-ħtijiet li saru fi żmien il-patt ta' qabel, dawk li huma msejħa minn Alla jiksbu il-wirt ta' dejjem li hu wedhom. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wieqfa. Sekwenza. Dan ħobs l-anġli magħmul ikel għal bnedmin fit-triq tal-ħajja, ikel bnin għall-ulied kollha li m'għandux fix-xejn jintrema. Biex bijat kien ilu mħabbar f'dik l-offerta ta' Eżak, fil-ħaruf li nqatel flejt u fil-manna tad-deżert. Int raj tajjeb ħobs tas-sewwa, Ġesu tagħna ħenna lina, int titmana u ħarisna, int lilna l-ġid u rina fl-art imbirka tal-ħajjin. Int li taf u tista' kollox li titmana hawn f'dil ħajja, hemm għalina il-koll imsieħba faqda waħda il-koll werrieta mal-qtajiet tal-qaddisin. Amen, Alleluja. Alleluja, Alleluja. Jienu il-ħobs il-ħaj li niżel mis-sema jgħid il-mulej. Jekk xi ħadd jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Fl-ewwel jum tal-għażmi, meta kienu jissagrifikaw il-ħaruf tal-għejd, id-dixxipli tiegħu qalu lil Ġesu, fejn tridna mmorru nħejju tiekol l-ikla tal-għejd. Imbagħad huwa bagħat tnejn mid-dixxipli tiegħu u qalilhom, morru l-belt u tiltaqgħu ma' raġel iġorr ġarra ilma. Morru warajh u wejdu lil sit id-dar fejn tarawh dieħel. Għallek li Mgħallem, fejn hi l-kamra tiegħi li fija nista' niekol l-ikla tal-għejd mad-dixxipli tiegħi. U jurikom kamra kbira fuq, imamra u lesta. Ħejjulna hemmhekk. U d-dixxipli marru u daħlu fil-belt u sabu kollox kif qalilhom u ħejjew l-ikla tal-għejd. Huma u jieklu, ħa il-ħobs fidejh, qal il-barka, qasmu, newwilulhom u qal, ħudu dan hu ġismi. Imbagħad ħa l-kalċi fidejh, ratt il-ħajr, newwilulhom u l-kol xorbu minnu u qalilhom, dan huwa demmi, id-demm tal-patt li jixxerret għal ħafna. Tassew ngħidilkom li ma nixrobx iżjed mill-frott tad-dilja sa dakinhar li nixrob imbi ġdid fis-saltna ta' Alla. Imbagħad kantaw is-salmi u ħarġu lejn il-għolja taż-żebbuġ.
Il-kelma tal-mulej. Din namlu il-festa tal-Ewkaristija. Pero din eżies mhijiex festa li tiġi darba fis-sena. Namluha darba fis-sena biex nirriflettu fuq dak li aħna ngħixu ta' kuljum. Ħatifhmuni. Illum għax qegħdin ngħixu fi żmien fejn l-arja hija imnizza, qegħdin ngħixu taħt ħafna regolamenti. Qegħdin noqogħdu ħafna attenti aktar minn qabel biex nieħdu ħsieb l-ambjent. Għax nafu li jekk aħna qegħdin nieħdu fina arja maħmuġa, bil-fors se nimirdu. Ekku kell l-Ewkaristija eżies. Mingħajr Ewkaristija ma jeżistix in-nisrani, ma teżistix il-Knisja. Hija l-Ewkaristija li tagħti ħajja lin-nisrani. Mhux ta' bxejn, jekk ikolli nistaqsikom bħal meta konna għadna tfal żgħar, għejdli li min huma s-sagramenti. L-ewwel 3 sagramenti li ma huma Magħmudija, Griżma tal-Isqof, il-qrar it-qarbin. Il-qrar marbut mal-Magħmudija. Il-Griżma tal-Isqof jiena nirċievi il-qawwa tal-Ispirtu Santu għalfejn. Biex jiena nkun lest kapaċi ngħix il-maturità tal-ħajja nisranija. U li ma hu s-sagrament tal-maturità tal-ħajja nisranija hija l-Ewkaristija. Inti kif turini li inti matur u m'għadekx tifel żgħir li tibda tagħmel l-affarijiet li suppost għandek tagħmel mingħajr ħadd ma jgħidlek. Għax taf li dawk huma essenzjali, importanti għalik. Hekk ukoll l-Ewkaristija. Llum għalhekk nixtieq naqsam ftit magħkom xi jismijiet li aħna nagħtu lill-Ewkaristija biex nifhmu li jenuna nifhmu dak li aħna imsejħin ngħixu. L-ewwel kelma, Ewkaristija. Xi tfisser Ewkaristija? Ewkaristija tfisser rat ta' ħajr. B'din it-talba li nġbarna għalija flimkien, aħna qegħdin nagħtu barka lill-Alla, imbierku lill-Alla għal dak li jogħġbu jipprovdilna, għal ħajjitna kollha, għas-salvazzjoni li tagħna fi Kristu. Jekk għadna attenti għall-Vanġelu, Ġesu xinħa l-ħobs filejh għal il-barka. Il-poplu ludi qabel jiekol anke l-istess festa tal-Għid għandhom 5 barkiet li fihom ibierku lill-Alla għal dak li qiegħed jagħmel magħhom. Kelma oħra. Fejn sejjer, fejn mort? Mort il-Qudiesa. Mhux hekk nirrispondu? Minn ġejja l-kelma Qudiesa? Il-kelma Qudiesa ġejja mill-kelma qaddis. Aħna qegħdin nieħdu sehem f'xi ħaġa qaddisa li jekk aħna nidħlu fija lilna se tqaddisna. Lilna ħatkabbarna fil-qdusija u xi tfisser issir qaddis? Iwaħlulek id-diadema ma' rasek? Xejn affattu. Li tkun qaddis ifisser il-qaddis minnu huwa Alla li jiena insejr aktar nixbħu. Intom araw ftit x'namlu meta titwielet tarbija. Kif tmur tara dik it-tarbija l għadha kemm twieldet, x'inhi l-ewwel mistoqsija li ġeneralment ngħidu? Lil min tixbaħ? U nibdew tixbaħ lill-omma, tixbaħ lill-missiera. Hekk ukoll jiena u int li nieħdu sehem f'kull Qudiesa
Xin noħroġ hemm barra, suppost minn dak li nagħmel jiena nagħti xhieda li qed insir nixbaħ lil Kristu. Infatti, aħna ngħidu mort il-quddiesa u tqarbint. L-istess ħaġa, il-kelma tqarbin x'inhi? Il-kelma tqarbin ma jfissirx dak il-ġest li jagħtini s-saċerdot nieħu l-ostja u nikola. Il-kelma tqarbin ifisser tqarreb, qrib. Alla ġie qrib tiegħek u tiegħi billi sara għalija ħobs biex jien issa inkun aktar qrib tiegħu. Biex jien issa inkun qrib tiegħi u tiegħu. U għalhekk din hija l-ikla li lilna ta' għadna flimkien. Madder Teresa kienet tħobb tgħid jiena immur nieħu sehem fl-Ewkaristija biex imbagħad insir Ewkaristija. Xin noħorġu minn dak il-bieb il-barra ma jfissirx li aħna ħallasna t-taxxa quddiem Alla, mort il-Knisja, smajt il-quddiesa, ħsilt idejja issa lest li eżjes. Il-quddiesa tispiċċa billi tagħtina missjoni. Missjoni li b'dak li nagħmlu ninkunu nixbħu lil Alla. Fl-Ewkaristija xedna. Kif bdejna l-Ewkaristija? Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Tlabna ħniena lil mulej għaliex għax jiena u jint fraġli. L-Ewkaristija mhix tal-qaddisejn tafux. L-Ewkaristija huwa l-ikel tal-marit. Tiegħi u tiegħek. Huwa l-ikel li jagħtini s-saħħa fil-mixja tiegħi tal-ħajja ta' kuljum. Għalhekk għandna bżonna l-Ewkaristija. U f'kif il-mulej, f'kull Ewkaristija, jiena nagħmel esperjenza tal-maħfra tal-ħniena tiegħu, xin noħroġ minn dak il-bieb il-barra, jiena wrid ukoll insir nixbħu billi nkun kapaċi naħfer il-mweġġani. Kif il-mulej qed jgħidli danu ġismi li jingħata għalik, danu demmi li xxerret għalik. Hekk ukoll aħna nitgħallmu nagħtu ħajjitna lil xulxin. Naqsmu kif l-ostja hija waħda u li tinqasam u l-koll nieklu, hekk ukoll aħna mill-ħajja tagħna nitgħallmu naqsmu dak li għandna il-ħajja tagħna mal-oħrajn. Ejjew nitolbuh din il-grazzja l-mulej. Jagħtina l-qawwa li mhux biss nifhmu din il-kobor tal-Ewkaristija imma aktar u aktar nikbru fis-sem tagħna tal-Ewkaristija billi kull jum fil-ħajja tagħna kull ġest xkejken li nagħmel ikun imbuttat mill-qdusija li tnissel fija l-Ewkaristija. Immur niċċelebra l-Ewkaristija biex insir ħobs maqsum għall-oħrajn. Jew nistqarru l-fidi tagħna u ngħidu flimkien jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn ummiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-liben
li huma qijum imweġġaħ flimkien mal-Missieru mal-Iben u li tkellem f'hom il-profeti fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Il-Mulej Ġesu offra ruħu għalina biex aħna ikollna il-ħajja tiegħu fina. Ejjew għalhekk naqdu dawn it-talbiet tagħna mal-offerta tiegħu. Kompli Mulej ibni lill-Knisja tiegħek b'din l-ikla tal-Ewkaristija li lilna l-koll aħna ġejna mistiedna int li tħobbna u tagħti ħajtek għalina nitolbu. Kattar Mulej fil-mexxija tad-dinja rispett sħiħ lejn il-bniedem. Għamel li huma jaħdmu bla għeda biex jinqeret il-faqar u tikber il-paċi fost il-popli nitolbu. Mulej, bis-saħħa ta' din l-ikla tagħna miegħek qawwina u għenna sabiex aħna wkoll narfu ngħixu aktar fl-ispirtu ta' mħabba ta' bejnietna nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu nitolbuk Mulej tkompli tbierek il-familji kollha tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda, it-tobba, n-nurses, dawk kollha li jduru bihom fl-isptarijiet u fid-djar tagħna nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Flimkien mal-offerta tal-ħobs u l-inbit li sejrin nofrulek fuq l-artal tiegħek, ilqa' nitolbuk dawn it-talbiet tagħna u kun int li tixħed fuqna kull barka, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek Mulej għati lill-Knisja tiegħek il-għaqda u s-sliem li b'mod mistiku huma nfissra f'dawn id-doni li qegħdin nofrulek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq, nizzuħajr lil-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U il-qassis tas-sew u ta' dejjem, waqqaf għamla ta' sagrifiċċju li jibqa'. Kienu l-ewwel li joffrilek lilu nnifsu bħala vittma s-salvazzjoni tagħna u ried li b'tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta. Meta nieklu il-ġisem tiegħu is-sagrifikat għalina, aħna nimtlew bis-saħħa u meta nixorbu demmu imxerret għalina, aħna nintnatfu minn ħtijietna. Għalhekk mal-anġi u l-arkanġli, matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla għeda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti,
Smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddis ta' sewint mulej, int il-għajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirrajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerta għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrij, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi.
Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Amen.
nitolbu. Għamil mulej li aħna induqu minn issa il-ħlewwa li jagħti nġarbu bid-dera tiegħek tas-sema li hawnhekk inti tagħtina ħjiel tagħha fit-qarbin bil-ġisem u d-demm mażis tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Fakrukom li issa nhar il-ġimgħa li ġejja hija il-ġurnata għażiża tal-festa tal-qalb imqazza ta' Ġesu. Mal-Knisja kollha huwa jum iddedikat għal talb għal qdusija tas-saċerdoti. Ħeġġitkom hekk biex titolbu għalina, tinsewniex. Aħna fraġli bħalkom u għandna bżonn it-talb tagħkom. Insostnu lil xulxin. U għalhekk anke s-Santwarju ta' Pinu se jieħu sem f'maratona ta' 24 sija fuq l-internet mad-dinja kollha fejn tixxandar it-talba tar-Rużarju. Ir-Rużarju li diġà huwa rrekordjat u ntbagħat barra se jixxandar u jidher fuq il-mezzi soċjali tas-Santwarju jew il-paġna Lajkos fis-sija ta' wara nofsinhar. Fl-istess ħin nixtieq nirringrazzja lil dawk kollha u din xi ħaġa sabiħa li tkompli tikber il-mentalità tagħna. Illum marru ġejt informat li madwar 400 persuna, 400 borza demm inġabret illum fil-berġa tax-Xewkija Għawdex. Kif se taraw anke mill-lejla stess, is-Santwarju kif ukoll numru ta' knejjes qegħdin jiġu mixewla bid-dawl aħmar għax il-ġimgħa d-dieħla hija l-jum dinji tad-donaturi tad-demm. Kemm hija xi ħaġa sabiħa din hi l-Ewkaristija li ngħixu ta' kuljum. Kif Kristu jagħtina demmu u ġismu biex nikluh, aħna wkoll bi ftit demm li tista' tagħti tista' ssalva ħajja. U għalhekk inħeġġitkom biex min qatt ma prova imur jipprova. Aħna kull nhar ta' ħadd nafżaw fil-ħinijiet x'in tistgħu tmorru tagħtu id-demm. Ejjew nagħmlu kuraġġ u nsostnu lil xulxin bil-karità u bloti tad-demm tagħna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.